159 km fis-siegħa, 156 km fis-siegħa u 148 km fis-siegħa, f'żona sa massimu ta' 70 km fis-siegħa. Stampa ta' taħrikiet li nataw mill-Pulizija f'Ġunju u Lulju waqt kontrolli ta' traffiku kontra s-sewqan eċċessiv matul il-lejl. Il-Pulizija qalet li dawn il-kontrolli saru fid-dawl li s-sewwieqa jabbużaw mill-pedala tal-gas matul il-lejl, hekk kif it-toroq ikunu aktar vojta. F'xarejn waqt dawn il-kontrolli bejn it-8 ta' filgħaxija u l-4 ta' filgħodu inħarġu 500 taħrika l sewqan b'veloċità eċċessiva. Dawn il-vetturi nqabdu jinstaqu b'veloċità ta' aktar minn 15 km fis-siegħa il fuq mill-massimu taż-żona tas-sewqan, oħrajn b'veloċità ħafna aktar. Sewwieqa minnhom inqabdu jsuqu kważi bil-veloċità triplu ta' dak permess, 159 km fis-siegħa u 121 km fis-siegħa f'żona fejn il-veloċità massima hija ta' 50 km fis-siegħa. Il-Pulizija qalet li se tibqa' impenjata biex tkompli bil-kontrolli ta' traffiku b'mod regolari f'kull ħin tal-ġurnata, bilan li tiġi mħarsa s-sigurtà ta' dawk kollha li jużaw it-toroq tagħna.